wasalna fit-32 jum, ġifieri fit-32 program, 32 ġurnata minn 49 jum li Alla għalinna biex noddu sakemm naslu għal-festa ta' Pentekoste, festa li aħna tal-komunità Malta Messjanika hekk nagħmlu niċċelebrawha il għaliex Alla hekk ordnanna biex nagħmlu, niltaqgħu fiha, nfaħru l-Alla bil-kant, nfaħru l-Alla bit-talb tagħna, bil-liturġija tagħna, nagħmlu studju bibliku fuq l-istess festa, fuq l-istess kmandament, u għaldaqstant inkunu qegħdin inwettqu dak li Alla għalinna biex nagħmlu bħala kredenti meta għalinna li minn ġenerazzjoni għall-oħra għandna neqgħu nżommu is-seba' festi tiegħu. Interessanti ħafna huwa li anke l-Apostlu Pawlu kien iżomm dawn il-festi u fil-fatt bħala komunità qegħdin nipprogrammaw sensiela ta' programmi osra mhux twal ħafna, nipprovaw noħorġuhom qabel il-festa ta' Pentekoste fejn fiha nuru biċ-ċar minn dak li Pawlu stess kiteb fl-ittri tiegħu li kien qed jiċċelebra dawn il-festi. Ġifieri wara l-mowt ta' Kristu, l-Apostli u d-dixxipli ta' Jaxua baqgħu jiċċelebraw dawn il-festi, qatt ma wafqu jiġu ċċelebrati. Sakemm mbagħad nafu l-istorja x'ġara, minbidlu ħafna affarijiet, kulħadd jgħid tiegħu, kulħadd idawr il-kelma kif jaqbel lilu, u fl-aħħar spiċċajna ngħidu llum m'għadniex taħt il-liġi u daw il-festi m'għandniex għalfejn niċċelebrawhom. Xi ħaġa li jiena għadni qatt ma ltqajt magħha meta nkun qed naqra u nistudja l-Bibja l-kelma tagħha. Fil-ħsieb tal-lum fil-fatt ser nieħdu minn l-ittra li l-istess Pawlu kiteb il-Efesin fejn qed jagħtina twissija importanti ħalli nkunu nistgħu nibru nimmaturaw. Ma ninsawx li dan il-programm qed nagħmluhom biex dak li jkun jaħseb fuq l-iskrittura li nkunu qed irresqu. Forsi jikber jimmatura fil-mulej u jifhem ħafna aktar dak li l-mulej qed jgħidilna permezz ta' dak li ħallinna miktub fil-Bibja. Efesin 4 vers 14 Pawlu jgħidilna hekk. U ma nkunux aktar trabi mitfuqajn l-hawn u lem, u mkaxkra ma' kull rieħ ta' talim bil-qerq tal-bnedmin u bl-ingan tagħhom biex iwasslu lil ħaddieħor fl-iżbal. Naf li diġà minna programm fejn edna isma' kemm irid ikollna qalb ta' tfal żgħar imma ma nistgħux neqbgħu ħalib ta' trabi, u allura issa hekk Pawlu qed jgħidilna xi ħaġa pjuttost naqra differenti. Għalkemm nerġa' ngħid illi fil-qalb tagħna rridu nkunu bħal trabi. Ejja ħan nitkellmu fuq din l-iskrittura li għadna kif qrajna u nafu llum bl-avvanz kbir fit-teknoloġija ħafna jaħsbu li llum ma jistgħux jiġu mqarqa għaliex għax tant hemm taqlim, tant hemm wieħed jassorbi illum għandek aċċess għal ħafna papers u għal ħafna informazzjoni u tagħlim interessanti ħafna, tagħlim akademiku. U ħafna jaħsbu li għax jaqrawhom u jistudjawhom daw qatt huma se jiġu imqarqa. Fil-fatt nistgħu ngħidu li verament għandna ħafna riżorsi għad-dispożizzjoni tagħna u ħafna jaħsbu li allura issa huma informati biżżejjed. Imma veru għax jekk dak li inti qed tassorbi, dak li inti qed tiġi mgħallem u qed temnu huwa kontra dak li hemm miktub fil-kelma tagħha, allura dik l-informazzjoni tajba għalik kemm tajba, interessanti għalik kemm interessanti, ma hijiex il-verità. Tisma' ħafna jitkellmu fil-fatt fuq il-verità, tisma' ħafna liema fuq programmi televiżivi, speċjalment minn ġewwa l-Amerika, imma llum mhux mill-Amerika biss, minn kull imkien, imma tisma' ħafna jitkellmu fuq il-kelma tagħha, jitkellmu fuq il-verità meta fil-fatt ma jkunu qegħdin jgħidu xejn. Għaliex għax ikunu qed jgħidu mhux x'tgħid il-kelma tagħha, imma x'jaħsbu huma li qed tgħid il-kelma tagħha. U din hija xi ħaġa li anke Pietru issina fuqha, speċjalment meta naqraw l-ittri ta' Pawlu li jikteb ħafna tqil u huwa diffiċli biex tifhmu noqogħdu attenti li ma ninterpretawx ħażin għax huwa gravi ħafna l min jinterpreta lil Pawlu ħażin. Għażdana Pietru hekk jgħidu, mhux qed ngħidu jien ġifieri tistgħu tmorru taqrawha din.
Għaldaqstant għalhekk qed ngħid jiena li rridu nikbru u rridu nimmaturaw permezz li dejjem kif ngħid naqraw il-Bibja, mhux biss naqrawha imma anke ngħixuha. Illum nafu pereżempju anki tara slogans. Ħafna nies jaraw slogani kemm sabiħ daw bil-kemm ma jippruvawx jgħixuh, jisimgħu min joqgħdu attenti. Jiena niftakar meta darba qudiemi kien hemm wieħed kellu sticker u kellu miktub Honk if you love Jesus. U jiena daqqejtlu l-ħorn, ma tgħidx kemm beda jkellimna ħażin joffendini, irid ikun jaf għalfejn qed indoqlu l-ħorn. Ejja ħbib tiegħi noqogħdu attenti għaliex mhux dak kollu li naqraw, mhux dak kollu li nisimgħu minn daw il-ħafna għalliema ħansejħlhom hekk. Imqarqin għax huma mqarqin, u għax huma mqarqin ikomplu jqarqu dawk in-nies li jkunu qed jisimgħuhom. Dan hu dak li qed jgħid Pawlu fl-ittra tiegħu lill-Efesin kapitlu 4 vers 14. Irridu kif għad diġà nkunu trabi fil-Messija, rridu nafdaw dak li Alla stess qed jgħidilna fl-Iskrittura, imma ma rridux inkunu infantili meta niġu biex niddixxernu bejn tajjeb u l-ħażin. Xbajt ngħid u ma nixbax ngħid ma niqafqat ngħid. Sibuli fejn fl-Iskrittura hemm miktub illi llum is-sibt m'għadux qaddis, illi l-festi tal-mulej m'għandniex għalfejn niċċelebrawhom. Sibuli fejn hemm miktub li llum nistgħu nieklu kollox. Illa għaliex ma xfadal laħam li mhuwiex ikel għall-bniedem skont kif ordna Alla fil-liġi tiegħu stess. U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti li niddixxernu dak li nisimgħu, mhux għax nisimgħu xi għallem xi knisja ta' 10,000 ruħ jgħid xi ħaġa, allura nemnuh il dan għandu knisja ta' 10,000 ruħ, da tajjeb jaf x'qed jgħid, mhux bil-fors. Jaf ikun qed iqarrab dawk l-10,000 ruħ li għandu qudiemu. Irridu noqogħdu attenti għax il-ħażen ma nsibuħx biss ħbib tiegħi fil-negozju u fil-politika. Illum il-ħażen daħal anke fir-reliġjonijiet, daħal anke fil-knejjes, daħal anke fit-talim tal-kelma ta' Alla. Illum il-qerq nerġa' ngħid daħal anke fir-reliġjonijiet. U għalhekk huwa importanti li niddeċiedu nieħdu dik id-deċiżjoni importantissima li noħorġu mis-saltna tal-bniedem u ejja ħalli nibdew nimxu wara dak li Alla qed jgħidilna. Ejja ħalli nfittxu l-verità. X'inhi l-verità? Il-kelma t'Alla. M'hemm xejn iktar vera u pura mill-kelma t'Alla. Ma li rridu noħorġu mis-saltna tal-bniedem u nagħmlu dak kollu possibbli biex nimxu wara l-verità. Biex timxu wara l-verità trid tfittxa. Trid tfittxa mhux billi toqgħod bil-qiegħda fl-ewwel firliera fiċ-ċerċ u tolli jdejk u tgħid amen u ħallelujja. Tfittex il-verità hija meta taqra tara Alla x'qed jgħidlek u tagħmel dak li Alla qiegħed jgħidlek. Mhux tikkwota xi vers u tgħid għax hawnhekk naħseb hekk qed jgħid, jew inkella le ta' hekk qed jgħid meta ma jkunx qed jgħid hekk. Bħalma jagħmlu ħafna pereżempju għal-rabat mandament. Imkien m'hemm miktub fil-Bibja li s-sibt m'għadux xogħol, imma jgħidulek għax ara għax Ġesu għamil ħadd. Ma jfisser xejn. Ma jfissirx. Ejja ngħidu li għamil ħadd li jiena ma nemminix, imma ngħidu li għamil ħadd. Ma jfissirx li għax għamil ħadd issa Alla bidel il-jum qaddis mis-sibt tal-ħadd, dik hija xi ħaġa li l-għalliema mqarqin jgħalmu lin-nies u allura jkunu qegħdin iqarqu bihom. Imbagħad issib dawk li waqt li qed jesponu l-ħażen tal-bniedem għax issib ħafna jitkellmu ta' fuq liġijiet li għaddu l-gvernijiet li huma kontra l-kelma tal-Alla u kemm wersqu minn fuq il-pulti, imma fl-istess ħin ikunu qegħdin iqarqu bil-kredenti tagħhom. Ejja nerġa' ngħid kif qal l-Apostlu fil-fatt tara, ejja ma nkunux aktar trabi mitfuqajn l-ewwel hemm imkaxkra ma' kurrieħ ta' tagħlim bil-qerq tal-bnedmin. U għalhekk huwa importanti li nimxu biss wara l-kelma tal-Alla. Fil-fatt, dina xi ħaġa li jgħidha anke Jaxwa, ħafna jafuh bħala Ġesu, imma mhux kulħadd jifhem hawnhekk Jaxwa x'qiegħed jgħid. Jekk naraw Mattew, il-Vanġelu ta' Mattew, kapitlu 24, vers 5 jaqra hekk ara. Għax għad jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jienu l-Messija
u jqarqu b'ħafna nies. Dina ħafna jifhmuha illi ħajġi xi ħadd u ħajajtienu l-Messija li mhux hekk qed jgħid Ġesu hawn. Hawnhekk Jaxxua qiegħed jgħid qed jiġu ħafna u jgħidulkom jiena Jaxxua jiena Ġesu il-Messija. Imma min-naħa l-oħra fl-istess nifs jgħidulkom imma llum ma tnix taħt il-liġi tal-Alla. U hawnhekk għalhekk qed jgħidilnek Jaxxua mela se jiġu ħafna ħajdilkom biex issalvaw tidu temnu f'Jaxxua illi hekk hu. Jaxxua huwa s-Situ s-Salvatur tagħna illi hekk hu. Imma fl-istess ħin ikunu qed iqarqu b'ħafna nies għaliex għax jgħidulna issa m'għandekx għalfejn timxi wara l-liġi tal-Alla, issa m'għandekx għalfejn żżomm is-Sitt Qaddies, issa m'għandekx għalfejn tiċċelebra l-festi tal-Mulej, issa tista' tiekol dak kollu li żaqqek għandha ftit. Dan huwa Jaxxua li qed jgħidu u mhux jien. Morru warah Mattew 24 vers ħafna. Fil-fatt, xi ħaġa oħra qabel nagħlaq irrid ngħid irid inqogħdu attenti għaliex ħafna għalliema tal-kelma jiddependu fuq l-istudenti tagħhom għal ħafna affarijiet. Min-naħa l-oħra nsibu mal-40,000 denominazzjoni Kristjana differenti. Meta aħna nafu li waħda hija l-verità. Issib min jgħidlek għax il-ħatfa tal-Knisja dik li ħafna jsibuha bħala ir-rapture, għaw min jirraġuna li hija qabel it-tribolazzjoni, għaw min jgħid li hija waqt it-tribolazzjoni, għaw min jgħid li hija wara tribolazzjoni. Waħda hija l-verità li m'għandix taqsam xejn ma' dak kollu li semmej fl-aħħar mill-aħħar. Imma nerġa' ngħid, wieħed biss għandu raġun. Għaliex għax waħda hija l-verità. L-oħrajn huma kollha mqarqa. Dawk li joħorġu bl-opinjoni tagħhom għax hekk studjaw fil-kulleġġ Bibliku dak huma mqarqa. Għandu l-verità dak li jaqra dak li hemm fl-Iskrittura jagħmel u jemmen dak li hemm miktub fl-Iskrittura. Għaldaqstant huwa importanti ħbib tiegħi li nikbru nimmaturaw fil-kelma biex kif qalilna anke l-Apostlu Pawlu ma neqpawx niġu tfu għalhem u law b'ħafna tagħlim differenti tal-bniedem. Ejja ħalli nagħlqu dan għall-programm tal-Baqsira, Missier Qaddies, Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers. Mulej niġu qudiemek it-talba tagħna Missier Qaddies hija li tipproteġina minn dawk lil pup Missier Qaddies li jiġu biex jeqirdu l-merħla tiegħek Missier. Mulej kun int dak li tmexxina fil-verità. Ibgħat inti fina l-Ispirtu Qaddies tiegħek mulej li inti stess qedtilna illi meta ħatibatu se jiġi biex jmexxina fil-verità. U din hija l-verità li fjerdu nimxu mulej. Għaldaqstant, Missier Qaddies it-talba tagħna hija illi permezz tal-Ispirtu Qaddies tiegħek tmexxina fil-verità. Iftħilna qalbna mulej għall-kelma tiegħek. L-istess qalb li fuqha inti ktibt il-liġi tiegħek, inti ktibt il-kmandamenti f'qalbna biex inkunu nistgħu nagħmluhom mulej. Mhux biex inwarbuhom fil-ġenb. Għaldaqstant mulej nitolbok sabiex tkabbar anke fina il-kredenti tiegħek vera, id-discerniment mulej sabiex narfu il-qerq ta' dawk li flok qed ikabru s-saltna tiegħek qed jaħdmu biex ikabru s-saltna tagħhom. Immaturana mulej u għallimna kif għandna nafdaw biss lilek u nafdaw biss il-dawk li jixtiequlna l-ġid u li jħobbu lilek biss. Din it-talba mulej nolluha quddiem it-tron fisem ibnek Jaxxua is-Situ s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġgħu niltaqgħu għada għall-programm li jmiss fisem sħabi ta' Malta Messjanika nsellmilkom.